Il-Gvern Malti jinsab f'kuntatt mal-awtoritajiet Franċiżi bilan li jikseb iktar tarif brabta mal-każ SwissLeaks, każ li jdur ma' kontijiet moħbija fl-HSBC ta' Ginevra. Ikkonferma din it-talba l-Prim Ministru Joseph Muscat li nnota kif minkejja li l-awtoritajiet Franċiżi ilhom bil-lista oriġinali f'idejhom fil-passat l-awtoritajiet Maltin qatt m'għamlu talba għal dan it-tarif. Il-gvern preċedenti ma kienx għamel talba lill-awtoritajiet Franċiżi li kellhom il-lista oriġinali sabiex ikollhom din il-lista u l-ewwel darba li sar talba min-naħa tal-Gvern Malti kien permezz dan il-Gvern. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif l-attitudni tal-awtoritajiet Maltin fi żmien amministrazzjoni preċedenti kienet differenti minn dik ta' awtoritajiet f'pajjiżi oħra. L-amministrazzjoni l-oħra qatt m'għamlet talba lill-Gvern Franċiż, Gvern Franċiż kien ta' l-informazzjoni fost oħra lill-Ingilterra u lill-numru ta' pajjiżi oħra. Qatt ma saret talba minn Malta biex din l-informazzjoni tingħadda lill-Gvern Malti. Il-Prim Ministru ddikjara li meta l-Gvern Malti kollu dan it-tarif f'idejh se jipproċedi dwaru b'mod immedjat. Jekk hemm il-darba naslu fi ftehim mal-awtoritajiet Franċiżi li huma l-awtoritajiet illi qegħdin li għandhom f'idejhom l-informazzjoni kollha minn kull pajjiż, u mbagħad hemmhekk aħna ngħidu mal-ewwel lill-pubbliku li għandna f'idejna din il-lista u ngħidu kif ħankunu qegħdin nipproċedu skont ukoll it-trattati internazzjonali li jgvernaw il-sim ta' dik l-informazzjoni. Intant meta kien qiegħed iwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-każ tal-Fekruna fejn lejliet l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ingħalaq ftehim fuq art fix-Xemxija b'valur ta' kważi 5 miljun euro. Joseph Muscat qal li bħalissa għaddej skrutinju dwar dan il-każ u għadd ta' każi oħra brabta mad-Dipartiment tal-Artijiet, b'mod partikolari fejn ħarġu encroachments, fosthom uħud li nataw ftit qabel l-elezzjoni ġenerali. Meta mistoqsi dwar il-Caffè Premier, il-Prim Ministru qal li l-eks Kummissarju tal-Artijiet Joe Buġejja qatt ma esprima riservi dwar il-ftehim, tant li kienu stess li fl-aħħar mill-aħħar iffirmah.